li ridna nwasslu bil-ftuħ tiegħu huwa li l-partit kien partit modern, adattat għaż-żminijiet tal-lum, il-valuri tiegħu tal-imoddi kienu għadhom hemm u se jibqgħu hemm, ma kien aġġorna wkoll lilu nnifsu il-mod kif jippreżenta ruħu l-politika tiegħu u anke l-politika tiegħu skont iċ-ċirkostanzi. U li jkollok post ġdid mibni għal tal-apposta, naħseb kien jissimbolizza il-ħaġa b'mod ċar u mingħajr ħafna sinifiteti għamlu. Din parti esklusiva mid-dokumentarju se jintwera għall-ewwel darba narħat li ġej l-ewwel ta' Ġunju li rakkonta it-30 sena ta' storja ta' Ċentru Nazzjonali Laburista fil-Ħamrun. Dan fl-istess jum li se ssir il-maratona ġbir ta' fondi bris il-Partit Laburista. Dan id-dokumentarju speċjali għal din il-ġrajja storika fil-ħidma tal-Partit Laburista se inkludi intervisti ma' numru ta' persuni li fid-disajnijiet kienu protagonisti fil-proġett ta' Ċentru Nazzjonali Laburista, ex impjegati li għal snin twal ħadmu fih u uffiċjali preżenti l-Partit Laburista li ta' kuljum imexxu il-ħidma ta' dan l-akbar partit f'pajjiżna. Wan jiskellem ma' Mark Farrugia, l-awtur tad-dokumentarju li se jintwera fl-istess kwartieri tal-Partit Laburista. Il-kunċett li hemm bżonn ta' kwartieri ġodda ja fil-bidu tiegħu wara l-elezzjoni tal-1992 kien hemm deċiżjoni mill-Partit Laburista li jiċċaqlaq mill-Maċina u jmur f'post ieħor. Fi ftit ġimgħat kien hemm deċiżjoni li jinxtara l-bini ta' Radio City, jitwaqqa u minfloku jinbena kwartieri ġenerali ġodda tal-Partit Laburista. Farrugia spjega li fi żmien 3 snin sar dan il-proġett li kien jinkludi 6 solari 2 taħt l-art u 4 li jiġbru is-swali u l-uffiċini u appella lin-nies biex iżuru l-kwartieri tal-Partit Laburista u jaraw dan id-dokumentarju. Dana il-dokumentarju se jkun qed jintwera nhar il-Ħadd waqt il-Marathon ġbir ta' Fondi fis-satejn fl-4 u fis-6 u min irid isegwi d-dokumentarju jiċċempel il-Ċentru Nazzjonali Laburista biex jirriserva il-post. Fl-istess jum fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista qed tiġi organizzata wkoll Open Day fejn wieħed jista' idur l-uffiċini u swali minn fejn jopera dan l-akbar partit f'pajjiżna.